Il-kwistjoni ta' deal fraudolenti ta' Vitals għandha qed tpoġġi lill-membri tal-Kabinett Laburista f'pożizzjoni antipatika immens, tant li ħafna drabi qed jinqabdu ma jafux xi jwieġbu għad-domandi b'rabta ma' dan il-ftehim skandaluż. Fil-fatt il-Ministru tas-Saħħa Ġatjena Bela ħarab milli jwieġeb dwar l-iżviluppi li kellna fl-aħħar jiem. Dan apparti li naqqas milli jindirizza l-fatt li ħalla waħdu lil Chris Fern meta der il-qorti l-istess persuna li hu d-deputat mexxej tiegħu. Rigward tal-Vitals għad hemm membri fil-Labor li temmen li huma voluti? Ma nistax nifhem il-mistoqsija x'qed tipprova għal xi qed tipprova twassal. Jiena il-pjanijiet u l-viżjoni tal-Gvern għal Mater Dei, għall isptar ta' Għawdex, u għal Salluqa ta' Salluqa. Rigward id-deal tal-Vitals qed insaqsik. Nkunu nlaħmuhom. Rigward il-Vitals għaddejjin għad saru proċeduri l-qorti f'Malta, għatem proċeduri għaddejjin, għatem proċeduri barra minn Malta għaddejjin, m'għandi xejn nżid iktar fuq. Mhux kienet ir-raġuni li ma nżilx fit-triq u s-sapport jgħid lil Chris Fern. Huwa deputat mexxej tiegħek. Intant meta kien mistoqsi dwar il-kriżi fis-settur tas-saħħa, il-Ministru Ġatjena Bela qal li l-unika soluzzjoni li jara l-problema ta' riżorsi umani hi li jġib iktar barranin jaħdmu f'pajjiżna. Mhuwiex sigriet ma jeżistux ir-riżorsi umani f'pajjiżna biex ikollna kemm nurses għandna bżonn. Allura għalhekk irridu nduru għal barra minn Malta jiġu nurses barranin jaħdmu magħna, rridu nintegrawhom soċjalment fil-lingwa. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru ħabbar li l-Ministeru tiegħu għandu pjan dwar kif se jkun qed iżid l-ammont ta' sodot għal pazjenti fl-Isptar Mater Dei. Iżda għal soluzzjoni jaf ikollna nistennew is-snin. Qed nitkellmu dwar 5 snin li jirbħilna 600 sodda ekstra ġewwa Mater Dei. Kumment li juri biċċar li baqanna żmien twil biex forsi nibdew nieħdu r-ruħ quddiem sitwazzjoni ta' sptarijiet li spiċċaw arkub tejhom waiting list tal-operazzjonijiet u dipartiment ta' emerġenza taħt pressjoni kbir. Issa l-Gvern qed jgħid li l-binja tal-emerġenza se tespandi minn 30 cubicle għal 70 cubicle li ma' proġett mhux se jkun qed jitlesta qabel 3 snin oħra. Proġett li qed ikun imbassar li se jkun qed jaqdi lil pajjiżna għall-20 sena li ġejjin. Dan apparti li żoni li jiffurmaw parti mill-Isptar Mater Dei u li mhumiex kliniċi se jkunu qed jiċċalqu mill-binja u jittieħdu f'postijiet oħra. Fosthom fl-Isptar San Luqa, sptar li tħalla kompletament abbandonat minn Vitals u Stewart. Jidher li l-Medical u Nursing School u laboratorji, l-outpatients u s-sezzjoni ta' tfal se jkunu qed jitneħħew minn Mater Dei. Il-Ministru Bela konferma li dan iċ-ċaqliq se jieħu bejn 3 u 5 snin hekk kif fi kliem stess kollox jiddependi fuq ix-xogħol.